Fost l-istudenti tal-liġi għam furur kbir kontra l-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta e kif hemm kwistjoni taħraq dwar il-mod kif l-istudenti se jiġu eżaminati. Ir-rappreżentanti tal-istudenti qed jitolbu li l-istudenti jkunu eżaminati b'assignment li jsir id-dar fi żmien stipulat iżda d-deċiżjoni tad-dekan tal-Fakultà tal-Liġi hija li l-istudenti joqogħdu għall-eżami b'ħin ristret li jsir id-dar. Laqdiet Għajna Sell u l-Elsa it-tnejn saħħu li f'dan iż-żmien ta' sfida li qed ipoġġi iżjed stress fuq l-istudenti wieħed irid jifhem aħjar il-ħtiġijiet tal-istudenti. Fissru kif din is-sistema ta' eżami online mhix mod adekwat kif jiġu assessjati l-istudenti. Laqda studenti tal-liġi saħansitra qalet li d-dekan u l-bord tal-fakultà naqsu milli jempatizzaw mal-istudenti f'dan iż-żmien ta' kriżi. Saħħu li fl-aħħar ġimgħat l-istudenti mhux jingħataw tagħlim adekwat fuq sistemi online. Qed jippretendu li aħna npoġġu għal-eżamijiet li maħniex inkunu preparati għalihom, saħħu ir-rappreżentanti tal-istudenti li spjegaw kif id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi dejjem saħaq li għall-kors tal-liġi l-istudenti m'għandhomx biss jagħtu każ l-eżamijiet, iżda anke jarfu t-tagħlim li jingħata mill-letturi tul is-sena akkademika. Laqda studenti tal-liġi saħansitra qalet li fuq il-metodu ta' kif se jiġu assessjati l-istudenti kellu jittieħed vot saħansitra mir-rappreżentanti tal-istudenti flimkien mad-dekan u l-kapijiet tad-dipartimenti fil-Fakultà tal-Liġi iżda dan ma sarx u d-deċiżjoni ttieħdet mingħajr il-vot tal-istudenti. Laqda l-oħra tal-istudenti tal-liġi, l-Elsa, qalet ukoll li l-letturi lanqas huma informati bis-sistema u kif se jaħdem dan l-eżami online li jsir mid-dar. Dan l-istazzjon hu informat ukoll li f'din il-kwistjoni hemm involut ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, li nifhmu li qed jipprova jkun ta' medjatur biex tiġi solvuta l-kwistjoni. Laqda studenti tal-liġi saħqet ukoll id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi kien qal lill-Ministru għall-Edukazzjoni li l-istudenti ma jistgħux isabtu saqajhom u jiddettaw huma. Intant il-Kamra tal-Avukati żgħażagħ talbet iktar kjarifikazzjonijiet dwar l-eżamijiet li għandhom isiru f'Ġunju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.